Minkejja l-kritika minn persuni mitħla sow tal-industrija tal-films f'pajjiżna u minkejja n-nef eżorbitanti taħt it-tmexxija tiegħu bħala kummissarju tal-films li tlaħaq il-miljuni ta' euro u minkejja li bejn il-kliem u l-fatti r-realtà f'din l-industrija hija waħda kontrastanti ħafna, il-Ministru Clayton Bartolo għadu qed jaqbes għal Johan Grech. Ejja nirrikonoxxu l-passi kbar ta' ġgant li għamlet l-industrija tal-films kemm ilu huwa kummissarju. Għalhekk fil-waqt li nżomm f'moħħi dawk il-passi kbar li għamlet l-industrija tal-films, ejja ma ninsewx ta' fit-tażmien ilu li l-industrija ma kienx timpjega nies. Fl-aħħar jiem Johan Grech reġa' spiċċa fuq il-sin kulħadd wara l-Mediterrane Film Festival fejn matulu der filmat ta' 10 minuti. Bi Grech jidher bħala attur protagonist short film illi għalih allegatament intefqu minimu ta' €500,000. Film illi waqt illi kienet jieħu sehem fih Johan Grech sansitra kellu trailer personali denju ta' attur ta' Hollywood. Brabta ma' dan ix-short film, il-Ministru Bartolo insista illi dan sar biex il-Gvern jippromuovi internazzjonalment plot ta' film ta' żmien il-Kavallieri. Fil-budget ma kienx hemm ammont allokat fil-mater. Dan il-short movie illi sar ma sarx għall-Mediterrane. Iżda dan sar biex aħna bħala pajjiż nippiċċjaw l-idea illi f'Malta isir film jew inkella serje ta' żmien il-Kavallieri illi aħna għandna l-istorja kollha u għandna l-potenzjal kollu possibbli biex dan is-serje jsir ikun suċċess. Mal-ġurnalisti u stess ammetta li bħalissa mhux fil-pjan tal-Gvern illi dan il-filmat illi sewwa minn but il-poplu €500,000 jintwera lokalment. Will the public and journalists themselves be able to see this film? Dik hija deċiżjoni li tittieħed iktar il-qudiem. Iżda mistoqsim il-ġurnalisti preżenti jekk għaddilhomx minn moħħhom illi l-investiment ċinematografiku jsir mit-talenti lokali u mhux internazzjonali, Bartolo ta' xifhem illi tkun idea tajba u għal daqstant ironikament ir-raġunament tiegħu ta' Grech pjuttost sfaxxa fix-xejn. Intant wara l-kritika li dabbar Johan Grech mill-attriċi Lara Azzopardi u l-makeup artist Larabella Vella Baldacchino, il-Ministru spiċċa giddeb lil din tal-aħħar. Dan wara li żvelat illi ma tħallsitx bħal diversi professjonisti oħrajn bil-Ministru jwaħħal fil-privat u jattakka lill-artista Maltija. Le mhux minnu, le mhux veru. Dak laqgħet il-makeup artist mhuwa minnu xejn. Aktar tard Net News staqsal il-Prim Ministru Robert Abela dwar kif il-Gvern ġabel il-pajjiż f'riskju ta' deficit procedure u għandu kummissarju tal-films iberba ammonti eżaġerati ta' flus minn fuq dar il-poplu. Abela surrealment jappella l-prudenza. Deħlin f'deficit procedure imma l-kummissarju tal-film żgħażel li jonfoq madwar €9,000,000 fuq filmat ta' 10 minuti. Taħseb li kien użu denju ta' fondi pubbliċi dan taxxi tal-poplu? L-ewwel net ħanibda mill-ewwel parti tad-domanda tiegħek dwar l-excessive deficit procedure li hija totalment differenti mill-regoli huma totalment differenti kif huma fil-passat. Nappella l-bilanċ għall-prudenza u għall-kawtela. U dan huwa messaġġ li nibatu mhux biss lil dak il-kummissarju partikolari, imma nibatu lil kull min huwa responsabbli biex jamministra fondi pubbliċi. Os li forsi sandu jħu pass lura? Jekk tgħid lili l-importanza li nżommu dik iż-żamma ta' kontabilità. Dak li tamministra fond flejjes ta' nispero li ngħid ukoll huwa li f'dan is-settur ġibna investiment li huwa b'saħħtu ħafna lejn pajjiżna. Biex imbagħad aktar tard il-Prim Ministru xorta spiċċa insisti li l-ġudizzju tiegħu dwar Johan Grech se jagħmlu skont ir-riżultat minflok ħa deċiżjoni ċara u warbu minn din il-kariga tant importanti. Għal kull nefqa li ssir huwa responsabbli u kontabbli għaliha dak il-kummissarju dak is-CEO illi approva. Jien irid nara x'ħajġi lura minn dak l-investiment u mbagħad inkun f'pożizzjoni għada aħjar illi nagħmel il-ġudizzju tiegħi wara li nara s-siwi ta' dak l-investiment illi sar. Il-fama tal-Kummissarju tal-Films Johan Grech issa hija waħda magħrufa tberbi eżorbitanti ta' flus minn fuq il-poplu, ħafna kliem u paroli iżda fatti ftit li xejn. U sadattant il-professjonisti lokali qed jinżammu imdendlin mingħajr fondi u għajnuna.